Il-maġġoranza taż-żgħażagħ ta' bejn il-15 u l-24 sena huma l-aktar kategorija ta' età li jridu jitalmu aktar u jtejbu il-ħiliet tagħhom. Dan joħroġ mill-ewwel stħarriġ tax-xorta tiegħu dwar il-ħiliet f'pajjiżna, studju li sar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fl-2022 u li ġie ppubblikat riċentament. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li aktar minn 53% tal-popolazzjoni Maltija f'din il-kategorija ta' età iridu jitalmu aktar. Dan fil-waqt li aktar minn 47% ta' dawk li għandhom bejn 25 u l-44 sena iridu itejbu il-ħiliet tagħhom. Dawk li għandhom bejn il-45 u l-64 sena huma dawk l-inqas li jridu jtejbu il-ħiliet tagħhom u jammontaw għal kważi 26%. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif 44% tal-popolazzjoni ta' dawk li jaħdmu iridu li jkollhom aktar għarfien u jtejbu il-ħiliet tagħhom anke billi jattendu għal taħriġ. Skont dan l-istħarriġ tal-NSO ħareġ li aktar minn 116,000 persuna tal-popolazzjoni li taħdem f'pajjiżna jridu li jtejbu il-ħiliet tagħhom. Aktar minn 58,000 huma irġiel waqt li aktar minn 57,000 minnhom huma nisa. Minn dan ir-rapport joħroġ ukoll kif dawk li jridu jagħmlu taħriġ biex itejbu l-ħiliet tagħhom huma il-professjonisti u wara hemm dawk il-ħaddiema li jagħtu servizz u anke tekniċi professjonali.